F'Kirkop il-pubbliku se jkun jista' jara l-ikbar ballun dekorattiv u kannizata Tal-Milied li qatt tinħadmu f'pajjiżna minn materjal riċiklat, dan waqt l-attività ġigantik li se tittella bejn il-ġimgħa u l-ħadd fil-misraħ ta' Kirkop. Il-ballun u l-kannizata ta' 16 pied kienu idea ta' Charles Buttigieg, dilettant kbir tal-Milied li sab l-għajnuna tal-membri l-oħra sħabu tal-aqda San Anard ta' Kirkop. Fil-maħżen tal-aqda sibna lil Charles għaddej l-aħħar irtokki fuq dawn id-dekorazzjonijiet u spjega kif kollox il-ballun għandu ċirkonferenza ta' 6 metri huwa kollu kemm hu magħmul minn materjal riċiklat. Materjal karton riċiklat, toilet rolls u glitters. Il-ballun ħaxi 3 kilos glitters waħdu. U b'kollox total hawn madwar 30,000 biċċa. Il-President tal-Każin San Anard spjega kif dan huwa s-sabiħ tal-Każin li tara kif il-membri jibqgħu maqogħdin u attivi tul is-sena kollha u mhux biss fix-xahar tal-festa. Li żomm il-Każin attiv sena kollha hija l-iktar challenge u challenge kbir meta u tieħu pjaċir tagħmlu meta tara n-nies qed jirrikorru, tara d-dilettant qed jersaq lejn il-Każin joffri l-ħin tiegħu, da tajjeb li ngħidu huwa kollu ħin volontarjat, kollu wara ħin tax-xogħol li u fl-aħħar mill-aħħar imma tasal xi ħaġa li tkun ħolhom tbiegħha. Il-ballun u l-kannizata se jkunu għal wiriq quddiem il-Każin biex jitgawdihom il-pubbliku u waqt li l-ġurija tal-Malta Record se teżamina dawn id-dekorazzjonijiet. Charles qiegħed jittama li s-sagrifiċċji kollha li jagħmel anke matul ix-xhur sħan tas-sajf għandhom iġibu magħhom sodisfazzjon kbir. Inni minn Ġunju għaddej kulħadd il-baħar u jiena l-garaxx għaddej bix-xogħol, sodisfazzjon kbir, enormi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.